Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Kienu madwar 1,650,000 persuna li matul 12 xahar tal-2024 saru xi wieħed mill-mużewijiet jew siti ta' Heritage Malta, inkluż dawk li huma uniċi fid-dinja kollha bħat-tempji tal-Ġgantija Għawdex. Dan tħabbar mill-Ministru responsabbli mill-Kultura Dr. Owen Bonnici fil-Parlament fl-aħħar jiem waqt li qabbel iċ-ċifra tal-2024 mas-sena preċedenti, il-Ministru tenna li kien hemm żieda ta' madwar 300,000 viżitatur. Dan saraf ukoll biex id-dħul tal-Aġenzija Governattiva jiżdied għal 10 miljun euro. L-aktar sit popolari li ra viżitaturi kien il-Maqdes Preistoriku tal-Ġgantija fix-Xara Għawdex b'aktar minn 212,000 persuna tul l-2024. Minn barra hekk, il-Palazz tal-Gran Mastru fil-qalba tal-Belt Valletta li mis-sena li għaddiet beda jgawdi minn xogħol estensiv ta' restawr ukoll kien fost l-aktar popolari tant li saruh aktar minn 180,000 persuna. Dawn l-eluf ta' viżitaturi jinkludu wkoll dawk fostna bħal studenti u anzjani li jgawdu mill-inizjattiva tal-Gvern għall aċċess b'xejn f'dawn is-siti, il-miżura tal-passaport tal-istudenti u l-passaport tal-anzjani fl-aħħar snin saħansitra żiedet il-preżenza ta' residenti lokali apparti it-turisti li jkunu fostna. Mit-tarif mogħti mill-Ministru Bonnici jirriżulta li bejn Jannar u Diċembru tas-sena li għaddiet dawn l-iskemi weħidhom attiraw aktar minn 50,000 viżitatur bejn studenti u anzjani. Ingħad li l-ħidma ta' Heritage Malta mhux se tkun qed tieqaf ma' dawn iċ-ċifri biss u kif mistenni din is-sena hemm ippjanat ferm iżjed investiment fil-mużewijiet u siti amministrati minnha. Dan jinkludu wkoll ir-restawr ta' 11 miljun euro li għaddej fuq l-eks residenza tar-Reġina Elisabetta II f'pajjiżna, jiġifieri Villa Gwardamanġa.